B'arroganza u bi sfida diretta lejn il-liġi u l-awtoritajiet Maltin, il-BirdLife komplet tagħmel ħsara u tipperikola l-pożizzjoni tal-Gvern Malti dwar ir-riċerka fuq l-asafar tal-għana. Dan iddikjaratu l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK fi stqarrija oħra fil-kwistjoni dwar bird ringer kwalifikat Irlandiż li tqabbad mill-Gvern Malti biex jassisti fir-riċerka dwar l-asafar tal-għana. L-FKNK qalet li l-BirdLife għandha tieqaf taħseb li il fuq mill-awtoritajiet jew l-Istat Malti li ħaddem saltna ta' dritt u għandha tieqaf timmaġina li ibis tista' tirriċerka l-asafar tal-passa. L-FKNK qalet li l-BirdLife Malta wettqet attakk malizzjuż ibbażat fuq il-qerq meta bagħtet lil British Trust of Ornithology dwar dan il-bird ringer u insinwat li l-Gvern Malti m'għandux raġuni xjentifika leġittima biex jawtorizza ir-riċerka. Dan wassal biex l-Organizzazzjoni Britannika tissospendi l-permess li kienu ħarġu lill-Irlandiż u għeddet lil detenturi oħrajn bil-permess ta' bird ringer miżuri dixxiplinarji simili jekk xi ħadd minnhom jazzarda jassisti lill-istess programm ta' riċerka ta' pajjiżna. Fid-dawl ta' dan kollu l-FKNK staqsit lill-Gvern kif se jirreaġixxi fil-konfront tal-Organizzazzjoni Britannika għal din il-miżura vendikattiva instigata mill-BirdLife u meta se jieħu azzjoni konkreta biex ineħħi l-monopolju tal-bird ringing li għandha l-istess BirdLife pajjiżna. Il-Federazzjoni qalet li dan il-monopolju inkiseb mill-BirdLife ħafna snin ilu taħt ċirkostanzi dubjużi, xi ħaġa li jeżisti biss f'Malta u fl-ebda pajjiż ieħor Ewropew. Dan ukoll wasal biex fl-aħħar żmien il-BirdLife irrifjutat li tipprovdi ċriket lil Bird Ringer biex jagħti servizz komplut lil Wild Bird Regulation Unit, anka wara li kienet qablet li tagħmel dan fl-laqgħa mal-Kumitat Ornis. Ma dan l-FKNK semmit kwistjoni li WBRU ħarġet liċenzja lokali lil Bird Ringer Irlandiż iżda ma setax jimxi mal-kundizzjonijiet minħabba l-arroganza tal-BirdLife. Waqt li fakret li f'każ li nassab jew kaċċatur ma jimxix mal-liċenzja rispettiva jiffaċċja multi ta' eluf kbar ta' euro u pieni ħorox inkluż priġunerija. Fl-aħħar nett l-FKNK tinsisti li hu inaċċettabbli li entità f'pajjiżna li hi obbligata tikkopera tibqa' tirrifjuta dan u saħansitra tisfida l-liġijiet u lill-Gvern Malti.